Kollaborazzjoni bejn Lufthansa Technik Malta u l-Fondazzjoni Andi biex tqajjem aktar għarfien dwar l-importanza tal-ittestjar għal kanċer tas-sider ġiet immarkata b'installazzjoni artistika ta' riċipetto kbir roża mal-faċċata tal-binja fejn jissewwew l-ajruplani f'Ħalluqa. Dan ir-riċipetto biswit l-emblema tal-Kumpanija Internazzjonali tal-Ajruplani qed iservi ta' simbolu kuraġġuż li anqal id-diskussjoni u jħeġġeġ lin-nies jittestjaw ruhom. Fil-preżenza ta' numru ta' ħaddiema l-kap eżekuttiv tal-Lufthansa Technik Malta, Marija Ċilja, qalet li dan il-proġett jissimbolizza x-xewqa tal-kumpanija li taqgħad il-komunità ban komuni. Nemnu li iktar kemm in-nies ikollhom awareness u informazzjoni nistgħu fil-verità nsalvaw il-ħajjiet tan-nies. Il-Chairperson tal-Fondazzjoni Andi Dorien Bianco spjegat kif din l-inizjattivi apparti mill-kampanja internazzjonali Bravo li diġà kisbet rikonoxximent globali f'avvenimenti internazzjonali ewlenin bil-messaġġi li waslet dwar kemm l-għarfien u l-prevenzjoni jistgħu isalvaw il-ħajjiet. Meta bdejna minn kunċett sar konna għadna nisa Maltin, ftit minn Malta u għetmur mad-dinja kollha sa nisa Maltin biex jibatunna riċipetti u għamminjom għal-fesad kollha tat-toli. Lan tal-fondazzjoni huwa li sal-aħħar tas-sena d-dieħla il-komunità Bravo tikber għal 10,000 membru madwar id-dinja għaliex temmen li jista' jinbena moviment li jinfirex aktar malajr mill-biża'. Din installazzjoni artistika se tibda tkun mal-faċċata tal-binja tal-Lufthansa Technik kull Ottubru bħala tfakkira li l-għarfien u l-prevenzjoni huma l-iżjed armi b'saħħithom fil-ġlieda kontra l-kanċer tas-sider.